Ixxu Tawlini fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, il-middleman Melvin Thoma, xiet li s-suspettat mandant u n-negozjant Jorgen Fenech għallu li joffra l-flus lill-Partit Nazzjonalista biex David Casa ma jitlax fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. L-erba fil-ħodu Melvin Thoma xiet fl-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Waqt ix-xhieda tiegħu Thoma xiet li darba kienet iwassal lil Jorgen Fenech l-ajruport u għallu li joffra l-flus lill-Partit Nazzjonalista biex ma jitlax każa. Thoma għamel din id-dikjarazzjoni wara l-ġimgħtejn ilu fil-qorti ddikjara li l-Kap Nazzjonalista Adrian Dalija mar jiekol ant Jorgen Fenech fir-razzett tiegħu ħaż-żebbuġ. Meta kienet jiġi mistoqsi mill-avukat u d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi, Melvin Thoma xed taħ ġurament li darba Jorgen Fenech għallu li Adrian Dalija mar jiekol għandu. Mid-dera Adrian Dalija saqsa lil Jorgen Fenech jekk jistax imur ir-razzett li bes shorts minn floksut, kien xed Melvin Thoma. Adrian Dalija ma ċaħadx li ltaqa' ma' suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. War li ħarġu l-allegazzjonijiet ta' 17 Black, f'April 2019 kien sar magħruf li d-deputati nazzjonalisti Kristi De Bono u Herman Schiavone kienu marru jiltaqgħu ma' Jorgen Fenech. Huma kienu saħħu li marru għand in-negozjant biex jippruvaw iġibu sala b'xejn ħalli jorganizzaw konferenza. Ftit tassijat wara li tela l-Ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa taħar pubblikament lill-eks kapijiet tal-Partit Nazzjonalista. Iżdażel li ħalli barra lill-kap attwali tal-partit Adrian Dalija. David Casa magħruf għall-appoġġ tiegħu lill-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil kien mar fuq Facebook biex jirringrazzja lil dawk kollha li b'xi mod kienu tajnuna lih biex reġa' tela fil-Parlament Ewropew. Fit-tliet messaġġi separati, Casa għadda messaġġ ta' ringrazzjament speċjali lill-eks kapijiet tal-Partit Nazzjonalista, Eddie Fenech Adami, Lorenz Gonzi u Simon Busuttil li qal li mar jiltaqa' magħhom. Madanakollu David Casa ħalla barra minn ringrazzjament tiegħu lill-kap nazzjonalista Adrian Dalija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.